Fit-28 ta' Mejju jinser nimxi fuq il-kuxjenza tiegħi. L-istess se jagħmlu d-deputati laburisti li kollha tħallew fil-libertà jesprimu dak li jemnu. Waqt programm televiżiv fuq One, Joseph Muscat qalli personalment ser jibqa' jitkellem favur id-dritt ċivili tad-divorzju. Jiena għalija anke jekk inkun waħdi, jien ħammur nivvota IVA fil-referendum dwar id-divorzju responsabbli. Il-Mexxej Laburista semma kif id-divorzju li nkiseb minn barra qed jiġi rikonoxxut f'Malta, fil-waqt li kwota kif bħalissa qed isiru żewġ separazzjonijiet kuljum f'pajjiżna. Għalli sa issa ħadd għadu ma jippreżenta alternattiva d-divorzju lil persuni li qed ibatu. Anke jkun hemm persuna waħda, anke jkun hemm tifla waħda, anke jkun hemm mara waħda f'dik is-sitwazzjoni. Irrispettivament mill-voti, irrispettivament in-nies jistgħu jaħsbu, irrispettivament mill-kalkoli elettorali, ħanibqa' naħdem u nitkellem. U għalhekk bi kburija dik nhar tar-referendum ħammur nivvota. Dwar il-liġi tal-koabitazzjoni li l-Gvern ser idaħħal sa tmiem din is-sena, Joseph Muscat qalli qed jistenna l-pubblikazzjoni tagħha qabel jagħti r-reazzjoni tiegħu. Appella lill-Istat biex bħal Knisja jgħin fit-tħejjija tal-koppji li jkunu ser jiżżewġu bil-għan li jkollna aktar familji b'saħħithom. Nemmen b'sodezza li din hija it-triq li għandna nieħdu u hija triq tat-tolleranza. Hija triq ta' valur fundamentali. Inti ma tistax tkun int illi tiddeċidi għal ħadd ieħor.